Kien 6 xhur ilu li twaqqaf l-uffiċċju tal-arbitru għas-servizzi finanzjarji li nħoloq bilan li jilqa' l-ilmenti ta' konsumaturi ta' servizzi bankarji, ta' assigurazzjoni u tas-settur tal-investimenti. Ilmenti li qabel kienu jintlaqgħu mill-MFSA li ma kellha l-ebda saħħa amministrattiva jew li kienu jwasslu għal kawżi fil-qorti li jieħdu snin biex jinqataw. Reno Borg, l-ewwel arbitru għas-servizzi finanzjarji, stqarmana li minn Ġunju l-għadda l-hawn il-konsumaturi bil-menti qed issirilhom ġustizzja iktar malajr. Sissa bħala l-menti daħlu fuq minn 500, però ovvjament peress li hemm uħud numru sostanzjali trattaw fuq l-istess suġġett dawk qed niġbruhom ukoll f'każ wieħed, però għandna wkoll diversi elementi separati. Waħda mill-ikbar sodisfazzjoni li għandi illi solvejna każi żgħar kwiri f'5 xhur 6 xhur xi 200 każ. Ivri nislaqas biss jersqu l-uffiċċju u naqduhom bit-telefon. Borg spjega kif l-effiċenza fil-ġustizzja kienet l-għan ewlieni tal-leġislatur li ħass il-bżonn li jinħoloq tribunal għas-servizzi finanzjarji li jaħdem b'inqas formalità u li juża iktar it-teknoloġija. Ġifieri aħna l-iskop tagħna huwa li nkunu effiċjenti, nkunu fair, nużaw proċedura fair għaż-żewġ partijiet, però li nħaffu. Hawnhekk l-iskop li twaqqaf dan it-tribunal kien fost affarijiet oħra parti li huwa tribunal speċjalizzat li naqas il-berdi minn fuq il-qorti, l-qorti hija biżi ħafna, u li aħna ovvjament ikonna proċedura inqas formali minn tal-qorti biex inħaffu iktar. Proċess li qed iħalli riżultati tanġibbli. Diversi seduti u f'dal perjodu ta' 6 xhur għandi wkoll diġà waslu każi għas-sentenzi u anke qed nikteb xi deċiżjonijiet. Wieħed mill-ewwel passi li jieħu l-arbitru huwa li jipprova jsib soluzzjoni permezz tal-medjazzjoni. Iżda Borg saħaq magħna li l-Maltin għadhom ikaxkru saqajhom biex jilħqu ftehim b'dan il-mod. L-ewwel fażi se tkun il-mediation, il-medjazzjoni. L-idea għadha ma daħlitx wisq fost il-partijiet tal-medjazzjoni, ovvjament, però huwa obbligu tagħna li kemm jista' jkun inkomplu ninkoraġġixxu nies jaslu fil-istadju tal-medjazzjoni. Bidu b'saħħtu bħalma kellu l-uffiċċju din is-sena, Reno Borg ta' assigurazzjoni tiegħu li l-arbitru tas-servizzi finanzjarji se jissokta b'servizz trasparenti, korrett u li jilqa' kritika kostruttiva.